Nsemmilkom, jiena Adrian, illum ser nitkellem dwar fenomenu ġdid li jiena ntqajt miegħu s-sena l-oħra. Dan il-fenomenu li ntqajt miegħu jiena jgħidulu il-life alignment. X'inhu dan life alignment? Hija xi ħaġa sistema li tintuża madwar id-dinja, għaw teachers, għaw skejjel tagħhom. Aħna Malta kanna x-xorti li ġi il-fundatur Malta s-sena l-oħra u jina il-kurzita il-bitni u mort nara xini din it-talk. Parti minn dan il-life alignment laqatna ħafna il-vortex cards alignment. Dan huma il-cards li impressjonawni ħafna. Impressjonawni ħafna għaliex bijom nista' ngħid li l-ħajja tiegħi nara tibdil differenti kif nixtieq jiena. Dan il-vortex cards, x'inhuma eżatti? Dan il-vortex cards magħmulin minn materjal differenti. Kull vortex għandha l-materjal differenti tagħha, imma dawn il-cards huma magnets. Jiġifieri jekk tqegħdhom ma' xi friġġ, raħ jeħlu magħha. Jiena hawnhekk għandi qisu sett ta' xi 12 il-waħda, imma jeżistu ħafna iktar. Dawn il-cards tista' tixtri anke online, tista' tixtri fuq l-internet, ġifieri xi ħaġa li ħassibhom handy. Imma x'jagħmlu dawn il-vortex cards? Din hija xi ħaġa li vera impressjonatni lili. Dan il-vortex cards li tagħmel huwa ħajjejnuk fil-ħajja tiegħek. Per eżempju, aħna llum għandna minn kollox fejn nistgħu nieħdu għajnuna, dawn huma parti oħra fejn nistgħu nieħdu għajnuna oħra minnhom. Per eżempju, jekk forsi tixtieq tibdel il-ġob tiegħek, jew tixtieq tkun iktar għal qalbek fix-xogħol tiegħek, jew fir-relazzjoni tiegħek tkun iktar maqut, iktar kuntent, jew għal minnu single biex tgħin iktar issib dik ir-relazzjoni li dejjem xtaqt inti. Jew inkella għandek xi proġetti li tixtieq tibdel id-dar, jew tixtieq tirranġa, jew tixtieq tgħin il-ħajja finanzjarja, jew il-business biex imur iktar għall-aħjar, jew min ħajibda l-business biex ikollu ċans u opportunità letteralment. Dawn il-cards ser jagħmlu x-xogħol għalik. Hija xi ħaġa għal min iħobb dawn l-affarijiet mistiċi, hija xi ħaġa li toġobna ħafna minnu bħalna. Fihom biex tinħadem dawn il-cards ikollok bżonn chart. Din hija iċ-chart li forsi għal min ra ħafna jifhem jagħmel xi riċerka din jgħidula it-tree of life. Alright, tara, kemm anke s-simbolu ta' il-life alignment, imma it-tree of life issiba kullimkien. Alright, issiba fuq l-internet se taraw ritratti tagħha u dawn il-life alignment, dawn il-vortex card minn ivvintom u minn ikrejhom ħalqu dat-tip ta' charts. Kif taħdem din is-sistema? Vera sempliċi u vera faċli. Jiena pereżempju tagħmel hekk ħataqbad ittra, tagħmel ittra inti bil-Malti u tikteb ittra. Tagħmel ittra għal kull suġġett. Ma nistax nagħmel ħafna oġġetti f'daqqa. U ħanagħmel affarijiet li kif ngħidu aħna ma titx oltre, mhux ħanirbaħ is-Super 5 jew ħanirbaħ il-lotterija. Ħanagħmel affarijiet biex nimprovja l-ħajja tiegħi. Mela jekk irid nimprovja fil-flus, irrid li jkolli l-ġobb għal qalbi biktar dħul. Jew jekk jiena rrid li mħabba, irrid li meta nibda noħroġ, ħajkolli dik l-opportunità li nintaqa' ma' dik il-persuna li ħankun għal qalbi. Jew inkella ħajkolli biżejjed opportunitajiet biex jiena fix-xogħol nimprovja. Hemm ħafna fuq ix nistgħu nagħmlu fuq il-business, fuq il-familja, fuq il-tfal biex immorru għall-aħjar. Dawn basta biss ovvjament affarijiet pożittivi, inti li tara dejjem għall-aħjar biex nimprovjaw dejjem il-ħajja tagħna. Ma tistax toqgħod tagħmilha fuq ħadd ieħor, jiġifieri ħad tagħmel li tiggwadanja inti stess. Alright, fil-kuntentizza, minn ibgħat tibla ansjetà pereżempju, tagħmel tibla l-magnets biex jirreazzjaw. U x'tagħmel vera sempliċi, kif qed l-ewwel. Mela jien għamilt ittra u hekk ktibt ittra u fiha din l-ittra ktibt fuq il-post tax-xogħol tiegħi. Hawnhekk ktibt jien pereżempju li x-xogħol li nagħmel jiġi apprezzat iktar, qed nagħti servizz iktar tajjeb,
jekk kun hemm ċans ta' promotion, opportunità tiġi fuqi, jekk forsi naf kun hemm xi persuni li mhumiex daqshekk komdi jew ikunu kontenti li jkunu madwarna jibdew iħossu komdi, jew jien nibdew nħossni iktar happy fil-post tax-xogħol tiegħi, jew ix-xogħol li ma nbatix imma xorta nkun produttiv, għamlu li tixtieqhom u takbuha bil-maltera. Ma kemm dittra raħtib ta' jiena, li ntejt jiena, ejda jew jiena rrejt, għax inti hawnhekk tfajt l-intenzjon tiegħek, l-enerġija tiegħek. U kif taħdem? Mela hawnhekk għandi littra, hawnhekk mela littra saret. U qabel ma nuża dawn il-vortex card, ħanużaw il-famuż pendulum. Hawnhekk għandna pendulum, dan ukoll jiġi maħruġ ukoll minn din il-komunità, minn dan il-life alignment, li dan il-pendulum magħmul minn jama. Din il-jama fija il-biċċiet ta' dawn il-magnets ukoll ġo fija. U bħalma dawn l-għodda issibuhom anke online ta' din il-komunità. Ovvjament jew tkun ħadħaddem il-pendulum, vera easy ħafna. Alright, il-pendulum va vera faċli u għandek il-ħolqa, daħħal subajja żgħir fil-ħolqa, ħandawwar idejja u ħanaqbad il-pendulum hekk. Taraw kif qed nagħmel? Issa l-pendulum ħatikmandah. Alright? Ħatejdlu hekk ara. Mingħajr ma ċaqlaq idejk, ħatamel il-fuq u l-isfel u ħatejdlu li mi iva. U l-pendulum jibda jirwi f'direzzjoni, taraw? Fil-każ tiegħi beda qed jirwi f'direzzjoni mingħajr ma dawwart idejja. Ma din id-direzzjoni qed ifisser li hija iva. Issa ħanerġa' wafqhom u ħanerġa' ntieħ il-fuq u l-isfel. U ħanerġa' nsaqsih, orini li mi il-le. Nagħtu ftit ċans u l-pendulum qed idur mingħajr ma tinċaqlaq idejja u qed jurini d-direzzjoni l-oħra. Mela id-direzzjoni l-oħra ifisser li le u din id-direzzjoni ifisser li iva. Il-pendulum jintuża l-ħafna affarijiet oħra u dawn il-life alignment jużawh ukoll. Jużaw ħafna modi differenti kif jistgħu jużaw dan il-pendulum jew jistgħu jużaw bil-muscle test jgħidulu bil-ġisem. Imma jiena l-kumdita tiegħi sibt iktar komdu nuża il-pendulum. Fil-pendulum ssib anke kodba dwarhom kif tużaw, tista' tidħol anke fuq YouTube hemm l-informazzjoni kif tużawhom. Illum hawn il-kumdita kollha għall-informatika ta' dwar dawn l-affarijiet m'għandux bħal qabel ma kienux dawn l-information kollha. U jiena ħansaqsi hekk il-pendulum, ħammur fuq littra li jiena ktibt. U ħammur fuqhom. U ħansaqsi lill-pendulum għandi permess naħdem fuq di littra, ħanolli fuq l-isfel u skont x'direzzjoni jagħtini jiena ħanimxi miegħu. U l-pendulum qed jirwi iktar din in-naħa, tara? Mela, din in-naħa jien orini li kienet iva. Mela hawnhekk għandi l-permess naħdem, ġifieri l-importanti dejjem meta tagħmlu daw it-tip ta' energy work, ngħidulhom energy work, li huma affarijiet holistiċi. Alright? Araw li dejjem ġid biss joħroġ minnhom. Alright, dejjem inti biex timpruvi għall-aħjar. Okay? U hekk l-enerġija tiegħi, alright, u rrid li nista' naħdem dan il-pendulum jagħmel huwa użali is-subconscious tiegħi. Aħna għandna l-conscious u għandna is-subconscious tagħna. U dan il-pendulum huwa għodda li jażalek is-subconscious tiegħek. Ġifieri huma affarijiet fejn tistudjaw fil-kodba tagħhom għandek l-informazzjoni kollha. Issa, kif ħajaħdmu l-kards? Ma jiena rrid li din l-ittra li ktieb taw bil-pendulum irrid li dalihom miktub hawn irid jiġri ġo ħajti. Irid jiġri fuq il-post tax-xogħol tiegħi. Jiena meta fuq ix-xogħol tiegħi. U bħalma tilkom jiena rrid li nkun iktar għal-qalbi x-xogħol, li nkun happy, li nkun komdu, ix-xogħol li nagħti jkun ta' sodisfazzjon, li ma nbatix imma nkun produttiv ħafna. Qed tifhem? Dejjem għamlu affarijiet li jkunu affarijiet sbieħ kif ngħidu, nippruvaw immorru nkunu kuntenti ngħixu l-ħajja tagħna iktar. Alright, u m'hemmx isbaħ milli tgħix ħajja sabiħa. Allura imma min jorqod ma jaqbadx ħut. Ġifieri inti tagħmel l-għalmu tiegħek biex ikollok ħajja feliċi kemm jista' jkun vera.
U għawek ħansaqsi l-cards. U ħanaqbad card, waħda minnu ħanibda b'din. Ħammur fuq di chart bħalma taraw għaw ħafna ċiriki. Issa skont iċ-ċurket, skont kull ċerku li għaw li qed nagħmel, din il-card ħanwaqqafha u ħatoħloq frekwenza. U ħammur ara. Ħanagħmel il-pendulum, ħanipprova naqgħodek ħalli tarawha. Issa kif il-pendulum jimxi lejn din id-direzzjoni, jiġifieri il-card irid waqqafha u nħallija fiċ-ċirku għax il-pendulum ħajli fejn jinqiegħdhom u ħanibda bl-ewwel waħda. Alright, din hija l-ewwel card. Ħanibdew. Orini fejn twaqqaf il-card, jisek titkellem ma' xi ħadd propja u timmexxi l-card ara. U tirressaqha fuq ċirku. S'issa il-pendulum mhuwiex jagħmel reaction, idejk dejjem żomma still u hawnhekk qed jorini u issa ħajaqbad jersaq il-pendulum. Jekk noqgħod hekk ara tarawha iktar. Alright, mela hawnhekk il-pendulum qed jorini li rrid nieqaf għax qed jirwi fuq id-direzzjoni tal-lemin tiegħi. Bla waqaf fuq id-direzzjoni tal-lemin tiegħi waqqafta, ġifieri din hija ċ-ċirku fejn irid inħalli din il-card fuqha. Ħammur għat-tieni waħda u ħanużaw din il-card. Dawn il-cards tista' ssibhom anke online, tista' taxxihom, jew tista' żommhom, hemm ħafna ġifieri. Ħanagħmlu t-tieni card li ħansaqsi nerġa' l-pendulum u ħanajdlu ħanoqgħodek ħalli taraw id-direzzjoni kif jersaq ta'. Meta jersaq lejn l-lemin jiġifieri irid waqqaf il-card. Fejn għandi waqqafha, u ħanejlu fejn irid waqqafha. U ħnibda nersaq f'kull ċirku. Importanti idejkom iċċaqalqu biex. Ħlif fuq l-istel biex ittija il-motion jgħidula. U mbagħad il-pendulum itik il-risposta kux iva jew le fejn tittieqaf. U hawnhekk ara ħajibda jeqleb ara tara, jekk taraw jeqleb lejn naħa tal-lemin reġa' tiegħi. Tara? U ġifieri hawn irid waqqaf hemmhekk. Mela hawnhekk il-card waqqaf temp mela għandna tnejn s'issa. Ħammur fuq it-tielet card. U ħanejlu fejn għandu jwaqqafha. U ħanerġa' nagħmel l-istess, ħadd imur fuq kull ċurket, skif il-pendulum ibiddel id-direzzjoni, irrid iwaqqaf il-card tiegħi. U hawnhekk il-pendulum qed jerġa' jbiddel id-direzzjoni. Tarawa, ma jdux il-fuq l-isfel, tara? Ġifri hemmhekk qed jorini biex iwaqqaf għall-card. U dejjem idejk tiżżomma still. Iċċaqalqu wiex. Ħankomplu, għandna ir-raba' card. Għandna card oħra. U kif daw kull card għandhom frekwenza differenti. U ħanerġa' nagħmel il-cards hawn. U kif il-pendulum jgħidli biex nieqaf waqqaf il-card skont fejn jgħidli il-pendulum. U hawnhekk qed tara ħareġa jeqleb u qed jeqleb reġa' fuq il-lemin tiegħek tara. Il-pendulum biddel id-direzzjoni. Ħanagħmel il-card li jmiss. Għandna card oħra. U nerġgħu nippruvaw nagħmlu fuq l-ittra. Hija xi ħaġa sempliċi ħafna. Hija easy, din hija sistema jgħidulha energy work. Jekk titlu fuq l-internet. Issibu l-informations kollha tagħhom u l-kodba tagħhom. Qed nipprova noqgħod hekk ħalli intom taraw id-direzzjoni tal-pendulum meta idawwara. Ħanurih il-kart s'issa qed narmadi, qed nibbildja din iċ-ċart ħanoħloq frekwenza, ħanoħloq enerġija biex dik l-ittra li ktibt inti għal-ħajja. U dejjem ovvjament biex timpruvja inti, biex timpruvja l-affarijiet tiegħek bħala post tax-xogħol, ħajja finanzjarja, mal-ħbieb, mal-familja, mal-imħabba, li tixtieq dejjem għall-aħjar. U ħanerġa' insaqsi il-pendulum, nagħmlu hekk ara ħalli jidher tajjeb u ċar kif il-pendulum ibiddel id-direzzjoni ifisser li wasal biex iwaqqaf qatt tara u hawn beda iwaqqaf il-card tiegħi. Alright, jiena qed intiha motion il fuq u l-isfel u mbagħad il-pendulum jiddejorik fejn għandi nieqaf qed jiġbed lej il-lemin tiegħi reġa'. Fejn għandi jdejja, nħalli hemmhekk.
Ħanamel l-oħra li jmiss, għandi kard oħra, jonqosni jisom 1, 2, 3, 4, jonqosni 5 cards oħra u l-frekwenza inkun għatta. U ngħidlu fejn għandi inqiegħed il-kard. Qed inbiddel. Practice makes perfect, allura sirt naqa' fast fihom. Qed nitkellem biex tara all right u reġa' qileb il-frekwenza. Il-frekwenza ġifieri biex nieqaf. Għax jiena qabel tajtu ordni biex jorini li mi iva u li mi le. Il-pendulum li jagħmel iħaddem is-subconscious tiegħek. Ġifieri m'hemm l-ebda spiritu reġita, il-conscious, il-subconscious, ġifieri huwa xi ħaġa li ġaqeda ġo fik. Alright? Għalhekk intuża l-pendulum. Fl-antik kienu jkunu fid-deżert u jippruvaw isibu l-ilma bil-pendulum minn taħt il-blat. Alright? U għaw reġa' biddel il-frekwenza u poqeleb lejn in-naħa l-oħra. Ma nagħmel li jmiss, dejjem żommu idejkom still. Sakemm tidra dejjem moħħok f'idejk li mhux qed tiċċaqlaqa. Jintkom qed tiċċaqlaqa l fuq u l-isfel. U mbagħad il-frekwenza jekk hux lem jew la, jieħu ħsieba il-pendulum. Int kemm ittieqa il-motion jgħidula. Tinfittex iċ-ċirku li huwa d-data talja. Taraw nagħmel idejja l fuq. Mbagħad il-pendulum bettaraħ qed jeqleb fuq in-naħa tal-lemin. Ġifieri hemmhekk fejn għandi waqaf il-kard tiegħi. Għandi l-aħħar kard, hija din il-kard, u ħanaraw fejn irid iwaqqafha. Tintieħel fuq l-isfel il-pendulum u fejn jgħidli naħseb ovvjament li m'għandix post ieħor u l-pendulum biddel id-direzzjoni. Tara? Ġifieri biex iwaqqafha. U ovvjament baqa' l-aħħar ċirku u l-aħħar ċirku ovvjament il-kard li kommiss. U hekk għaqqad din is-sett. Issa, vera sempliċi, hawnhekk għamilt dik littra li qedtilkom jiena u ħanitfa' ħaġa fiha. Ħanitfa' din littra fejn hawnhekk ktibt il-request tiegħi li jiena fix-xogħol fil-post tax-xogħol tiegħi nkun iktar għall-qalbi, nkun kuntent, kolli opportunitajiet fejn nitgħallem, fejn nkun happy, li nkun produttiv, li x-xogħol li nagħti jkun vera ta' servizz, skont fejn qed naħdem, li ma mbatix imma xorta nkun qed nagħti xogħol tajjeb, affarijiet li tixtiequ intom jew għamlu nixtieq ibiddel il-ġobb. Għamlu tixtiequ intom. U da mhux għax-xogħol biss, dawn jeżistu għal kollox għall-familja kif qed l-ewwel, għall-imħabbar minnu single, l-imħabbar iktar tis-soda, jew iktar komunikazzjoni. Affarijiet ta' enerġija. L-enerġija, kollox fuq enerġija. U ħanagħmel littra hawnhekk fuqha, jiġifieri vera easy. U hawnhekk ħadd joqqosni l-aħħar żewġ cards, dawn jgħidulhom il-generators. Issa ħaniswiċċja din il-frekwenza li jiena ħloqt. Disa bħal logħba. Alright, hija bħal logħba, imma għal min iħobbdu l-affarijiet mistiċi hija xi ħaġa vera interessanti għalina u sabiħa wkoll ġifieri. Jekk dejjem ngħid dejjem biex tagħmlu affarijiet pożittivi. Ħaġa jekk ma tagħmlux affarijiet pożittivi ovvjament mhux ħataraw riżultat biex joħroġ il-ġid, da biex nimprovjaw il-ħajja tagħna. U ħanna nsaqsih hawnhekk għandi żewġ cards u l-pendulum ħansaqsih. Nista' nuża iż-żewġ cards f'daqqa u hawnhekk ħanaraw xejn frekwenza ħajtini. Jekk taraw il-pendulum qed jaqleb din in-naħa. Lejn ix-xelluk tiegħi. Ifisser le. Mela din in-naħa le. Mela ma nistax nużaw it-tnejn, u għandi tnejn. Mela ħansaqsih, ħanuża din il-kard u ħanara xi frekwenza qed ġej jmur lejn naħa tax-xelluk. Tara qed jaqleb ħafna lejn ix-xelluk. Ifisser li le. Mela din il-kard mhux ħanużawha. Nista' nuża din il-kard. U din il-kard qed teqleb lejn il-lemin tiegħi. Nipprova nersaq hekk. Ħalli taraw, mela nista' nuża din il-kard, ħalli taraw bl-angolu fejn ta' importanti jgħidilkom iċċaqal u biex. Il-fuq u l-isfel biex tuwa il-motion ngħidula. U hawnhekk il-kard qed iddur, tara tiddur ċirkolari, ġifieri iva. Ġifieri jekk taħdem is-sistema. U nagħmilha fuqha, dak kollox. U hawnhekk hawn frekwenza. Fl-instructions tagħhom daw jgħidulek ħallihom ftit minuti, tista' tħallihom lejl sħiħ, skont kemm ikun hemm bżonn il-ħtieġa u kif qed l-ewwel dejjem għall-aħjar.
din hija demonstration żgħira kif jaħdmu l-vortexat u nerġa' narakom għal aktar demonstrations dwar kif jaħdmu dawn il-vortex cards ta' lifealignment.com. Nerġa' narakom u grazzi tal-li segwejtuni. Nerġa' narakom.